L-Aġenzija Identità għaddejja bil-proċess biex iġġedded 160,000 karta tal-identità ta' ċittadini Maltin li kienu ħarġu 10 snin ilu u li se jkunu qed jiskadu bejn din is-sena u s-sena d-dieħla. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol hekk kif fl-aħħar xahrejn kien hemm aktar minn 9,000 persuna li ġeddew il-karta tal-identità tagħhom. Fil-fatt matul is-sena u nofs li jmiss se jiskadu aktar minn 160,000 karta tal-identità oħra li jridu jiġġeddu b'oħrajn ġodda. Karta ta' identità għandha validità ta' 10 snin u kull ċittadin hu obbligat li jara li jekk il-karta tal-identità skadiet jew waslet biex tiskadi, japplika biex iġeddidha fit-taqsima tal-karta tal-identità f'Gatard House fil-Bata Bajda. Waqt żera lit-taqsima l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri segwa l-proċess ta' tiġdid tal-karti tal-identità b'kull waħda minnhom ikollha anke d-dettalji biometriċi tal-individwu. Il-Ministru Camilleri qal li għall-kuntrarju ta' dak li ġara qabel 2013 meta l-Maltin u l-Awċin kollha kellhom karta tal-identità skaduta, l-Aġenzija Identità llum il-ġurnata tagħti priorità assoluta għat-tiġdid effiċjenti u effikaċi tal-karti tal-identità. Dan qed isir għax l-Aġenzija investit sew fl-għodda biex taħdem u anke fir-riżors uman. Hemm impenn kontinwu sabiex kien hemm tiġdid tal-karta tal-identità sabiex ħadd jew inkella l-ebda grupp ta' persuni f'dan il-pajjiż ma jitħallew b'karta tal-identità skaduti. Allura diġà beda anke mass rollout fil-pajjiż fejn numru kbir ta' persuni jkollhom it-tiġdid tal-karta tal-identità tagħhom li tkun ukoll waħda sigura ħafna. Il-kap eżekuttiv ta' Identità Steve Agius qal li l-Aġenzija qed testendi l-ħinijiet tagħha biex il-pubbliku jinqed aħjar fid-dawl ta' żieda fit-talbiet tas-servizzi mogħtija mill-entità governattiva. Spjega li dawk li għalqithom il-karta tal-identità jew waslet biex tiskadi jistgħu jmorru fl-uffiċini tal-Aġenzija fil-Blat tal-Bajda jew jagħmlu appuntament tat-tiġdid mas-sit elettroniku tal-Aġenzija Identità. Huwa l-obbligu tad-detentur illi jkun ċert illi l-ID card tiegħu tibqa' dejjem valida. Biex niffaċilitaw din il-proċess aħna qegħdin noffru li detentur japplika online sabiex ikun jista' jiġi u jonqos il-waiting time tiegħu. Tajb qed jgħid ukoll illi l-ID card ukoll fejn jidħol l-użu tal-ID għandha skop importanti ħafna għax hija l-infrastruttura illi toffri l-interface għas-servizzi tal-gvern online. Il-karta tal-identità kienet saret obbligatorja bil-liġi 49 sena ilu għal dawk li għal 18 sena u lum il-ġurnata dan l-obbligu niżel għal 16 sena.